tħallux l-età taqtalkom qalbkom. Dan kien wieħed mill-messaġġi ewlenin tal-Prim Ministru Joseph Muscat waqt it-tieni attività tal-Forum Żgħażagħ Laburisti f'Taxbiex bħala parti mill-kampanja Start. Il-mexxej Laburista stqar li t-tema komuni fost iż-żgħażagħ li kien hemm madwaru kienet l-enerġija u l-innovazzjoni. Flimkien mal-età żgħira tagħhom, dawn huma affarijiet li m'għandhomx jaqtaw qalb iż-żgħażagħ sostna Dr. Muscat. Fl-istess ġurnata li l-Gvern ħabbar il-proġett ambizzjuż ta' kważi 400 tonna ftaqali, spikkat it-tema tal-ambjent fost iż-żgħażagħ hekk kif dawn il-kandidati wrew ix-xewqa tagħhom li jkun hawn aktar żoni miftuħin. Il-Prim Ministru spjega li dan il-proġett ta' Park Nazzjonali mhuwiex sempliċement it-tħawwil ta' 80,000 siġra, iżda semma attivitajiet ta' rikreazzjoni li jistgħu jseħħu f'dan il-post pubbliku fosthom iċ-ċinema u kunċerti żgħar. Il-mexxej Laburista tkellem ukoll dwar il-finanzjament tal-Kunsilli Lokali li llum maċċ għandhom inkwiet ta' tiswijiet fit-toroq, hekk kif il-Gvern ħadan il-pis minn fuq il-Kunsilli sabiex ikunu jistgħu jiddedikaw ruhom fuq proġetti li ser igawdu minnhom ir-residenti. Il-Prim Ministru sostna li l-iktar punt kruċjali issa huwa l-indafa tal-lokalitajiet. Kompla billi tkellem fuq is-sens ta' ambizzjoni li qiegħed jesperjenza pajjiżna fir-rigward tal-isport. Meta ġie mistoqsim il-kandidati fuq dan is-suġġett, il-Prim Ministru qal li għandna aspirazzjoni li nirbħu. Dan għaliex minkejja ċ-ċokon tagħna m'għandna xejn inqas minn pajjiżi oħrajn u għandna l-kapaċità li nirnexxu f'kull sport. Din l-ambizzjoni titrasmetti ruħha f'aspettattiva aħjar għal kwalità ta' ħajja. Fit-tieni ġimgħa ta' kampanja elettorali, Dr. Muscat qal li hu jiltaqa' man-nies qiegħda tispikka x-xewqa li n-nies ikollhom aktar ħin mal-familjari tagħhom. Xewqa li sqar ser tingħata priorità mistħoqqa. Il-Prim Ministru konkluda billi wera l-fiduċja assoluta tiegħu lejn dan il-moviment żagħżugħ li qed ikun minn ta' quddiem biex jesprimi l-idejat u l-vuċi tiegħu. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.